Ejjew imberkin minn missieri, ħudu b'wirtakom is-saltna li tħejjiet għalikom sa mill-ħolqien tad-dinja. Alleluja. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Grazzja lilkom muslimin Alla missierna u Sidna Ġesu Kristu. Biex niċċelebraw kif jixraq dawn il-misteri qaddisa, ejjew narfu l-ħtijiet tagħna u nitolbu maħfra lil Alla għalihom. Nistqal Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena nibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-emil u bil-ħallej ġmirijieti. ħtija tiegħi, bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lil Imqazza Marija li jinverġni lill-anġel qaddisin kollha u lilkom ħuti biex jitolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna rina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Kristo ħniena. Mulej ħniena. Glorja lil Alla fil-għoli ta' smawiet u paċi fl-art il-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk u natuk ġieħ. Irroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla missier tista' kollox. Mulej ben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla, ħaruf ta' Alla bin il-missier. Inti tneħħi d-nubit tad-dinja, ħenna lina. Inti tneħħi d-nubit tad-dinja, il-qatt tal-qalb tagħna. Inti qiegħed fuq l-emin tal-missier, ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla, int ta' kull sena tferraħna bil-festa solenni tal-qawmin tal-mulej mill-lewwiet. Fit-tiba tiegħek għatina li permessa dawn l-istess festi li aħna nagħmlu f'din id-dinja jistoqilna naslu fil-għena tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla mikiexu jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, Pietru u Ġwanni kienu tilejn lejn it-tempju għat-talb ta' 3 ta' wara nofsinhar. Xi wħud kienu qegħdin iġorru raġel magħtub minn twelidu li kienu jqegħduh kuljum ħdejn il-bieb tat-tempju li jgħidulu s-sabieħ biex jitlob il-karità lil dawk li jkunu deħlin fit-tempju. X'inra lil Pietru u lil Ġwanni deħlin fit-tempju talabhom il-karità. Pietru flimkien ma' Ġwanni tefa' għajnejh fuq qallu ħares lejna. Dak baqa' jħares lejhom, jistenna li se jaqla xi ħaġa minn għandhom. Ma Pietru qallu fid-daw debb m'għandix, imma dak li għandi se nagħtihulek. Fl-isem ta' Ġesu Kristu ta' Nażaret, imxi. U qabdu minn idu l-leminija u qajmu. Minnu fih, riġlejh u l-ekisi tiegħu ħadu saħħithom u malajr qabeż fuq riġlejh u beda jimxi. U daħal magħhom fit-tempju, jimxi u jaqbeż bil-ferħ u jifaħħar lil Alla. Il-poplu kollu raħ miexi u jifaħħar lil Alla. Għarfu li kien l-istess wieħed li soltu kien jitlob il-karità ħdejn il-bieb is-sabieħ tat-tempju. U baqgħu mistaġba u mibluwa b'dak li ġralu. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lil Alla. Tifraħ il-qalb ta' dawk li jfittxu il-mulej. Faħru l-mulej u xandru ismu. Għarfu l-ġnus bl-emejjel tiegħu, għannulu doqqulu, xandru l-ġubijiet tiegħu kollha. Tifraħ il-qalb ta' dawk li jfittxu il-mulej. Ftaħru bl-isem qaddis tiegħu,
Tifraħ il-qalb ta' dawk li jfittxu l-mulej. Ħabirku biex tarfu l-mulej u l-qawwa tiegħu. Fittxu l-wiċċu il-ħin kollu. Tifraħ il-qalb ta' dawk li jfittxu il-mulej. Nisel Abraham il-qaddej tiegħu u li Ġakob il-maħtur tiegħu. Jahwe huwa Alla tagħna, mal-art kollha il-ġustizzja tiegħu. Tifraħ il-qalb ta' dawk li jfittxu il-mulej. Jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu, fil-kelma li ta' l-elf nisel, fil-patt li jagħmel ma' Abraham, fil-weda li ħalef lil-Iżak. Tifraħ il-qalb ta' dawk li jfittxu il-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Dan hu l-jum li jagħmel il-mulej, ħanifirħu u nitennew fih. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. Dakinhar stess, fl-ewwel jum tal-ġimgħa, ġara li tnejn mid-dixxipli kienu sejrin lejn raħal jismu Emmaus, xi 11 kilometru l-bogħod minn Ġerusalemm, jitħattu bejniethom fuq kull ma kien ġara. Huma jitħattu u jitkixfu bejniethom, Ġesu nnifsu resaq lejhom u baqa' miexi magħhom. Imma jnejhom kellhom xi jżommhom u ma setgħux jarfuh. U qalilhom: x'intom tgħidu bejnietkom intom u miexja? Huma waqfu bħarsa ta' niket fuq wiċċhom. Imbagħad wieħed minnhom jismu Klejofa wieġeb u qallu: inti waħdek il-barrani f'Ġerusalemm li ma tafx ġara hemmhekk f'dawn il-jiem? X'ġara? Saqsihom Ġesu. Qalulu: dak li ġara lil Ġesu ta' Nażaret, li kien profeta setan fl-emil u fil-kliem quddiem Alla u quddiem il-poplu kollu. Kif il-qassisin il-kbar u l-kapijiet tagħna tawh f'idejn il-gvernatur biex ikun ikkundannat għal mewt u salbuh. Aħna konna nittamaw li hu kien dak li kellu jifdi lill-Iżrael. Iżda issa fuq kollox ġaddew 3 ijiem minn dawn il-ġrajja. Issa wkoll xi wħud min-nisa tagħna ħażduna għax marru kmieni ħdejn il-qabar u l-katavru tiegħu ma sabuhx. Ġew jgħidu wkoll li derulhom xi anġli li qalulhom li hu ħaj. Imbagħad marru ħdejn il-qabar xi wħud minn tagħna u sabu kollox kif kienu qalu n-nisa. Imma lilu ma rawx. Qalilhom Ġesu: kemm intom boloħ u tqal biex temnu kull ma qalu l-profeti u ma kellux il-Messija jbati dan kollu u jekk jidħol fil-glorja tiegħu. U beda minn Mosew il-profeti kollha ifissrilhom kull ma kien hemm fl-Iskrittura fuq. Meta qorbu lejn ir-raħal fejn kienu sejrin, u għamel ta' birruħu li hu kien se jibqa' sejjer aktar il-bogħod. Iżda huma ġeluh jibqa' magħhom u qalulu: ibqa' magħna għax issa sar ħafna ħin u l-jum ġa wasal biex jintemm. Imbagħad daħal biex joqgħod magħhom. Waqt li kien fuq il-mejda magħhom, qabad il-ħobs, qal il-barka, qasmu u tawulhom. Imbagħad infetħulhom għajnejhom u għarfuh, iżda hu qab minn qudiemhom. U wieħed li ieħor dew jgħidu: ma kienitx imkebsa qalbna ġewwa fina huwa jkellimna fit-triq u jfissrilna l-Iskrittura. Dak il-ħin stess qamu u reġgħu lura lejn Ġerusalemm. Hemm sabu l-11 u l-isħabhom miġbura flimkien u dawn qalulhom: il-mulej qam tassew u der lil xmun. Huma wkoll tarfulhom x'kien ġralhom fit-triq u kif kienu għarfuh fil-qsim tal-ħobs.
il-kelma tal-mulej, it-tifħir dhira Kristu. Tolqotna din il-ġrajja li smajna fil-Vanġelu tal-lum, il-ġrajja tad-dixxipli ta' Emmaus. Kif smajna dawn iż-żewġ dixxipli kienu ftit delużi minn dak li ġara Ġesu ta' Nażaret għaliex huma poġġew fih it-tama tagħhom, imma dan Ġesu der li intelef kollox fil-missjoni tiegħu, li falla fil-missjoni tiegħu. U għaldaqstant kienu imniktin, ma setgħux jifhmu dak li ġara. Dak li jolqotna imma li Ġesu kien lest li jimxi magħhom f'din il-mixja tagħhom lilin minn Ġerusalemm, il-bogħod mill-ċentru, mixja lejn id-delużjoni totali. Hekk Ġesu jimxi magħna anki meta aħna inħossuna qalbna maqtuwa, meta jħossna li ma nistgħux nifhmu dak li qed iseħħ madwarna. Dan hu dak li forsi għandna bżonn anki bħalissa waqt li qalbna tkun maqtuwa. Hekk Ġesu jimxi magħna. Ma mhux biss jimxi magħna, imma jagħtina il-kelma tiegħu. Hija f'din il-kelma li aħna nistgħu nsibu s-sens ta' dan kollu. Hekk Ġesu jgħidilhom ma kellux il-Messija jbati skont Mosè u l-profeti, hekk sabiħa din l-immaġini ta' Ġesu jispjega l-Iskrittura. L-istess Skrittura qiegħda f'idejna llum. Għandna l-Vanġelu wkoll f'idejna. U dan il-Vanġelu appuntu li jista' idawlilna il-mixja tagħna anki jekk naqtaw qalbna u ma nifhmux dak li qed iseħħ madwarna. Ġesu jibqa' magħhom. Ġesu jibqa' magħna biex jagħtina l-kelma li għandna bżonn nisimgħu. Jagħtina dak l-sens li verament jagħtina tama vera ekku li f'dan kollu li qed jiġri mhuwiex m'għandux l-aħħar kelma fil-ħajja tagħna, imma aħna tassew ser inkunu salvati. Interessanti li dak li jagħmel Ġesu ma' dawn id-dixxipli wassal biex huma jerġgħu lura bil-ferħ lejn Ġerusalemm għand id-dixxipli l-oħrajn u jħabbru dak li għaddew minnu. Ekku din is-sejħa tagħna bħala Knisja meta niltaqgħu ma' Ġesu Kristu narfuh fl-Ewkaristija fil-qsim tal-ħobs, hekk dan il-Vanġelu anki jagħtina l-istruttura tal-quddiesa dak li aħna nagħmlu ta' kuljum fejn nisimgħu l-kelma tal-Alla u naqsmu flimkien il-ħobs. Dan iwassal biex id-dixxipli jimtlew bit-tama, jimtlew bil-ferħ u jmorru jxandu dan il-ferħ lil ħadd ieħor. Dak li kif smajna mbagħad fl-ewwel qari kienet tagħmel il-Knisja sa mill-bidu, ekku Pietru u Ġwanni li għaddew ukoll minn din l-esperjenza tal-falliment fl-għajnejn tal-bnedmin ta' Ġesu fil-mewt tiegħu, kienu l-istess dixxipli jagħmlu l-esperjenza tal-qawmien u għalhekk setgħu imorru fid-dinja jxandru din l-aħbar tajba, l-aħbar li tagħti it-tama u l-kuraġġ. Ekku dak li jolqotna f'Pietru u Ġwanni, dak li qal Pietru lil dan il-persuna marida, hekk fl-ewwel qari tal-lum. Fid-dawdeb m'għandix, imma minn dak li għandi se nagħtihulek. Fl-isem ta' Ġesu Kristu ta' Nażaret imxi. Hekk tolqotna li Pietru u Ġwanni ma kellhomx il-flus li setgħu jagħtu lil din il-persuna, ma dana kollu ma lqgħux qalbhom għalih. Ekku juruna allura kif għandha taġixxi il-Knisja li huma aħna quddiem dak li huwa fil-bżonn, anki jekk aħna xi drabi nħossuna li m'għandniex ir-risposta għal din persuna, imma fl-aħħar mill-aħħar għandna r-risposta li huwa Ġesu Kristu. Nemmnu verament li Ġesu Kristu jista' jagħti ir-risposta għal min hu batut, kif ta' risposta lilna fil-ħajja tagħna. U dak li jagħmlu għalhekk Pietru u Ġwanni. U dak li fil-bidu kien jidher li ma setgħux jgħinuh għaliex ma kellhomx flus xi jagħtuh, tah l-aktar ħaġa kbira li setgħu jagħtuh, il-fejqan. Ekku nħallu allura din il-kelma tal-Alla ddawwalna fis-sitwazzjoni li qegħdin ngħixu fiha, imma anke fil-ħajja tagħna. U llum ejjew nitolbuh lil Ġesu biex aħna wkoll bħal dawn id-dixxipli ta' Emmaus niftħu qalbna għalih, infittxuh fil-ħajja tagħna. Waqt il-mument ta' qtieħ ta' qalb ma ninagħlqux fina nfusna, mmorru imma nfittxu lilu li jinsab magħna fil-kelma tiegħu fl-Ewkaristija. Jew fl-istess ħin nitolbu għall-Knisja li aħna l-koll imma mod speċjali għall-Papa, l-isfijiet tagħna,
għas-saċerdoti tagħna u għal kull wieħed minna biex verament bħal Pitru u Ġvanni niftħu qalbna għal min qed jitlobna il-karità. Ekku kull persuna li titlobna il-karità hija persuna quddiem Kristu u qudiemna. Allura għandna nisimgħuha, għandna nenuha minn dak li nistgħu. Ekku għal daqstant nitolbu għal persuni li qegħdin ibatu, għal morda tagħna, għal persuni li qed jieħdu ħsiebna f'din is-sitwazzjoni li qegħdin ngħixu u għal dawk kollha li għandhom jieħdu deċiżjonijiet f'dawn il-mumenti jebsin biex il-mulej ikun magħhom. Dawn it-talbiet kollha mulej flimkien ma' talbiet oħra li għandna fil-qalb tagħna nresquhomlok bl-interċessjoni ta' Omna Marija u bi Kristu Siedna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tiffir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna tal-Knisja qazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerti għas-sagrifiċċju tal-fidwa tagħna biex ittaffi l-kollha tiegħek għalina u issalvana fir-ruħ u l-ġisem. Bi Kristu Siedna. Amen. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l fuq, nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżoħħar lill-mulej Alla tagħna, hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fejn ġie ssagrifikat Kristu, il-ħaruf tal-għid tagħna. Bih u li id-dawl jitwildu għal ħajja ta' dejjem. Bih il-bibien tas-saltna tas-sema jinfetħu għal fidili għax il-mewt tiegħu erdet il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu omna l-koll għal ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinżġulek innu ta' glorja u bla eda jitennulek Addis, Addis, Addis. Mulej Alla tal-eżerċt, ismewit u l-art mimnija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ori ta' smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-ori ta' smewiet. Addis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati, ħajl ħobs, ratt il-ħajr, qasam tal-id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekku kol wara l-ikla ħajr kalċi. Reġa' ratti l-ħajr tal-id-disċipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-fer il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Mitċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li lna li nitusem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaq fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof Mario u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġin Imqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nduru issa fuq Alla missiera u nitolbuh bit-talba li għallimna Sidna Ġesu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naffru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna li tolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħirsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, għax tiegħek jissaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu, li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom islim tiegħek. La tħarix rennu bitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li jint trid fija, int li tgħix bis-salta għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċe. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu dak li neħħi d-nubiet tad-dinja, ħin jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistgħolix li tidħol taħt is-saf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejja.
jew irresqu quddiem il-mulej ix-xewqa tagħna li nirċevuh Ewkaristija permezz ta' tqarbina tax-xewqa u fl-istess waqt nitolbuh jagħtina id-dawl u l-qawwa ekku biex inwasslu verament l-imħabba tiegħu lil ħutna li huma fil-bżonn. Nibdew minn dawk li hemm fi qribna li niltaqgħu magħhom fid-dar tagħna jew anki permezz tal-mezzi tal-komunikazzjoni. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqgħu ġewwa fija sagramentalment. Nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Amen. Id-dixxipli jarfu lil mulej Ġesu fil-qsim tal-ħobs Alleluja. Nitolbu. Inti naddaftna mulej minn kull taħsir tal-imoddi. Għatina li tqarbina mqazza li għamilna bis-sagrament ta' ibnek tbiddilna f'ħolqien ġdid. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Jiberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lill-Alla. Selmu lilhom tagħna Marija ta' Pinu permezz ta' 3 Ave Marijiet. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tilbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tilbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tilbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. U Marija li tħalt fid-dinja mingħajr teba, għaqlanna l-grazza li noħorġu minnha mingħajr ħtija. Il-maqdes ta' Pinu, jinfirxet id-dija, li tixet jimħabtek, tana Marija.